Nilqawkom għall-Infrastructure News ta' din il-ġimgħa. Se nitkellmu dwar triq Villambrosa ġewwa l-Ħamrun. U nitkellmu wkoll fuq 4 toroq residenzjali fil-qalba ta' Birkirkara. Fost it-toroq residenzjali li qed tibni mill-ġdid din is-sena Infrastructure Malta bdiet it-triq Villambrosa li tibda mill-Ħamrun u tispiċċa l-Msida. F'din it-triq ta' aktar minn 9 kilometru qed jinbidlu mal-2500 kilometru ta' pajpijiet u cables tal-ilma, internet u telekomunikazzjoni. Infrastructure Malta qed tagħmel ukoll bankini ġodda qabel terġa' tibni l-karreġġjata pedamenti u saffi ta' asfalt ġodda. Sabiex it-triq ma tingħalaqx f'daqqa, ix-xogħol qed isir f'żewġ biċċiet. L-ewwel fażi tinkludi l-parti minn triq il-kbira San Giuseppe, it-triq ewlenija tal-Ħamrun sa triq Manuel Magri rib il-Knisja tal-Konċizzjoni. Peress li qed isiru diversi trinek din il-parti ta' triq Villambrosa tinsab magħluqa b'aċċess għar-residenti biss. Fil-ġimgħat li għaddew, Infrastructure Malta bdiet itħejjiet biex tibni 4 toroq fil-qalba ta' Birkirkara. Dawn it-toroq huma triq Mike Police, triq is-Santwarju, triq il-Ħerba u triq Thomas Fenek li l-erba li huma viċin ħafna tas-Santwarju ta' Sant'Elena. Infrastructure Malta iddiskutit kemm mal-Kunsell Lokali kif ukoll ma' entitajiet oħra sabiex ix-xogħlijiet isiru b'mod illi kemm jista' jkun ma jkun hemmx inkonvenjent kemm għar-residenti kif ukoll għan-nies li jgħaddu minn daw it-toroq illi semmejna. Ix-xogħlijiet qed jiġu wkoll imqasma sabiex kemm jista' jkun in-negozji inkluż il-Montiljar ma' Birkirkara ma jiġux infixkla. Infrastructure Malta bdiet taħdem fi triq Mike Police u triq is-Santwarju waqt ix-xogħol partijiet minn dawn it-toroq jistgħu jkunu magħluqin. Jekk tgħaddu mill-inħawi segwu r-rotot alternattivi, ma li dawn jitlestew jibdew ukoll ix-xogħol fi triq il-Ħerba u triq Thomas Fenek. Il-bini mill-ġdid tat-toroq jinkludi l-bdil tal-pajpijiet antiki li jwasslu l-ma fid-djar tal-inħawi, it-tqejjed ta' cables ġodda għas-servizz tal-internet u telekomunikazzjoni, sistema tal-ilma tax-xita u bankini ġodda. Finalment, Infrastructure Malta se ssaħħaħ il-pedamenti u mbagħad fl-aħħar mill-aħħar se jingħata asfalt ġdid biex ikun hemm toroq sbieħ u xierqa għar-residenti ta' Birkirkara u mhux biss. U dawk kienu l-Infrastructure News tal-lum, infakrukom għafsu like jekk fuq Facebook, Subscribe jekk intom qegħdin fuq il-YouTube u nerġgħu niltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla għall-Infrastructure News. Ciao.